Il-katavru ta' Monsinjur Francis Adeodato Micallef mill-Ordni tal-Karmelitani Tereżjani jinsab espost fis-santwarju tal-Karmelitani Tereżjani f'Karkariża fejn sal-aħħar jiem ta' ħajtu baqa jservi lill-komunità Karkariża inkluż billi jqaddes u jqarar. Il-mewt tiegħu fl-età ta' 89 sena tħabbret nhar l-Erbgħa li għadda biex bekk ġiet fi tmiema ħidma ta' 63 sena saċerdozju illi matulhom serva wkoll bħala vigarju apostoliku tal-Kuwait għal 23 sena. Kien fil-5 ta' Novembru 1981 illi l-Papa Giovanni Paolo II ħatru bħala t-tielet vigarju apostoliku tal-Kuwait u jibqa' nfakkar kif matul il-ħidma tiegħu kien wieħed mill-ftit Ewropej li baqgħu fil-pajjiż waqt l-invażjoni tal-Iraq fl-1990. Il-funeral se jsir is-Sibt li ġej fid-9 ta' filgħodu fil-konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta, wara jittieħed għad-difna fil-kripta tal-Knisja ta' Santa Tereża ta' Ġesu f'Bormla fejn wieħed isib madwar 170 patri ieħor illi ndifnu fl-istorja ta' din il-komunità f'pajjiżna.